L-abbużi ta' dan il-gvern qed iwasslu biex il-forzi armati jispiċċaw b'reputazzjoni mtabna. Hekk intqal f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kandidati għall Parlament Ewropew Dione Borg u Michael Briguglio. L-abbużi li qed iwettaq dan il-gvern qegħdin iwasslu sabiex ir-reputazzjoni tal-forzi armati qiegħda tieħu daqqa lura. Dione Borg qal li l-forzi tal-armata hija waħda mill-entitajiet fundamentali kemm għall-libertà kif ukoll għad-demokrazija. Hawnhekk saret referenza għal każ riċenti tal-Assana Sisse fejn żewġ soldati qed jiġu mixlijin b'akkużi relatati mal-qtil tiegħu u referenza wkoll għal rapport tal-Ombudsman li jikkundanna promozzjonijiet b'intħil politiku li saru fl-armata. Dione Borg żied jgħid li dan il-każ m'għandux jitfadel l-ikraħ fuq is-soldati iżda għandu jkun bozza ħamra l-awtoritajiet biex tiġi evalwata s-sitwazzjoni fl-armata. Hawnhekk qal li hemm bżonn ta' kummissjoni ġdida li indipendentament tevalwa l-metodi ta' ingaġġ sabiex terġa' tinkiseb fiduċja fl-armata. Għandha ssir ukoll inkjesta trasparenti li tistabbilixxi jekk dan il-qtil ta' Sisse setax jiġi evitat u tintrefa' responsabbiltà politika kif jistħoq. Min-naħa tiegħu il-Partit Nazzjonalista għandu fiduċja assoluta fis-soldati u jaraf li jagħmlu xogħol siewi u minflok ir-reputazzjoni mtabna li qed iġibilhom il-gvern bl-aġir tiegħu jistħoq ilhom appoġġ assolut. Michael Briguglio saħaq illi l-każ tal-Assana Sisse ma jirriflettix il-Maltin u l-valuri tagħhom, anzi l-Maltin u l-Awċin huma xxukjati u ddispjaċuti ferm b'dak li seħħ. U dik mhijiex il-Malta li nafu aħna. Aħna nafu Malta ħanina, Malta solidali, Malta li mhijiex razzista. Huwa qal li għall-poplu Malti s-sigurtà hija importanti u bekk għandna jkollna forzi armati b'reputazzjoni pożittiva li għandha il-fiduċja ta' kulħadd. Preżenti għall-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll Pier Farrugia kandidat għall kunsill Lokali ta' Żurriq, Stanley Zamit kandidat għall kunsill Lokali ta' Birżebbuġa u Giancarla Ġusċiskaldi kandidat għall kunsill Lokali tal-Pjetà u Gwardamanġa.